l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Gazzetta Malta Today rapportat kif l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO espona d-dikjarazzjonijiet folots li kompla jxerret il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Kollox kien beda minn artiklu forma ta' fact checker ta' Times li kien stħareġ dwar dikjarazzjoni ta' Grech fil-Parlament dwar numri marbutin mal-popolazzjoni. Biex joħloq paniku biża Grech kien qal kif mill-2013 li hawn il-popolazzjoni irdoppjat. Iżda kif jiġi rapportat ukoll mill-Malta Today, l-NSO wera li l-fatti huma mod ieħor u dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni mhuwiex minnu. Fil-fatt Grech ipprova jitfa' ħafna dubji dwar il-veraċità tal-istatistika, iżda l-NSO wieġbet mal-Malta Today u tenniet li l-popolazzjoni residenti fil-pajjiż tqis kollox, inkluż immigranti irregolari. Sa ftit tal-jemilu Grech kompla jmer is-sewwa magħruf u saħansitra sfida u attakka lill-midja fuq il-fact check li sar u li ħarġu ta' giddieb. Fil-każ ta' dak li qal Grech u ċar li kien qed iqarra u ferm il-bot mill-verità u bittri kbar ħomor kitbulu fols. B'riżultat ta' dan Grech attakka dan il-fact check u ġimgħat wara reġa' sfida xogħol il-midja waqt li kien fil-Każin Nazzjonalista tal-Mellieħa. Min irid jagħmel xi fact check ieħor, nagħmilkom sfida. Din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista nqabbad ixerrek il-fake news. Fl-aħħar jiem fact check ieħor giddeb lill-partit ta' Bernard Grech u l-midja tiegħu meta prova jagħti l-impressjoni li kienet saret xi inkjesta pubblika fuq it-traġedja tat-Tarzna li fiha mietu 9 ħaddiema. Min analiżi li saret irriżulta li fi żmien Gvern Nazzjonalista qatt ma twettqet inkjesta pubblika.